Is-sena tax-xita tibda mill-ewwel ta' Settembru u tintemm fil-31 ta' Awwissu minn tarif li TVM News kiseb mill-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-aħħar sena tax-xita f'Malta tkejlu 458 millimetru. Dan huwa l-kejl uffiċjali li ttieħed f'Ħalluqa. Huwa qrib ħafna tal-medja mkejla fl-aħħar 10 snin u ferm aħjar mis-sena ta' qabel li kklassifikat bħala t-tieni l-aktar xotta f'100 sena ta' records miżmuma minn dan l-uffiċċju. Nistgħu ngħidu li bejn Novembru sa Mejju x-xita baqgħet għaddejja, kienet regolari, batejna ftit f'Ottubru fil-bidu għax għamilna madwar xahar u nofs prattikament bla xita, però kif iżmien progressa bejn Novembru kif edna sa Mejju kellna xita regolari. L-Uffiċċju Meteoroloġiku joħroġ ukoll ċifra ta' kemm mistenni tagħmel xita f'sena. Din hija bbażata fuq il-medja ta' 30 sena xita. Bħalissa din tiskorri il-543 millimetru li jfisser 85 millimetru anqas mill-kejl tal-aħħar sena tax-xita. Bħala xita m'għandniex indikazzjoni li x-xita naqset b'mod drastiku. Għandek snin, deċenji fejn ix-xita żied xi ftit u oħrajn fejn tnaqqas. Eżempju case in point. Fl-erbajnijiet kienu snin ħażin ħafna fix-xita, id-disajnijiet kif ukoll il-ħamsinijiet kienu snin eċċellenti fix-xita. Jekk nieħdu bħalissa din qisu x'imkien fin-nofs. Fl-aħħar sena, il-lokalità fejn tkejlet l-aktar xita kienet l-Imsida, lanqas ix-Xewkija. L-aktar xahar abbundanti fix-xita kien frar, illi matulu tkejlu 88 millimetru u l-aktar ġurnata b'xita kienet il-25 ta' Marzu meta tkejlu l-fuq minn 34 millimetru f'24 siegħa. TVM News talab l-Uffiċċju Meteoroloġiku analiżi tat-temp ta' dan is-sajf. Bolli kellna ħafna riħ minn fuq l-Atlantiku, kurrenti minn fuq l-Atlantiku. Bħala temperatura iva kien iktar sħun mill-medja, daġin ġi aċċenat għalih ftit tal-ġimgħat ilu, però ma kienx sajf qalil. U kellna wkoll l-erejx ta' Santa Marija, kellna wkoll xi erejjex f'Ġunju wkoll, u kellna xita u maltemp sinifikanti wkoll l-għada Santa Marija. Għal tmiem din il-ġimgħa li huwa wieħed twil minħabba l-btala pubblika ta' tnejn jum il-Vitorja mbassar ebda xita u t-temp mistenni jibqa' sabiħ.